Tfal mill-kindergarten sa sekundarja fl-iskejjel kollha ta' Malta, tal-Istat, tal-Knisja u anke indipendenti ħolqu xogħlijiet artistiċi biex jinġabru f'ġest wieħed u jingħataw bħala tifkira lil Papa Franġisku fi żjara tiegħu f'Malta. It-tfal tħallew fil-libertà joħolqu li jixtiequ. Bil-iktar xogħlijiet li spikkaw kienu kitbiet, poeżiji, tpenġijiet u kanzunetti. Frigali li jiġbor dan kollu, il-Papa se jkollu simbolu tal-vuċi ta' tfal kollha li jgħixu f'Malta, x'jaħsbu, x'jixtiequ u kif jaspiraw li jgħixu, il-kol bħala ħwam. Il-professur Nadja Delikata, id-delegat tal-Arċisqof għall-Evanġelizzazzjoni, qalet li fost ix-xogħlijiet kollha spikkat tema partikolari. Irriflettew anke b'mod profond fuq ix-xewqa tagħhom li ngħixu f'solidarjetà, li ngħixu anke b'sens ta' ospitalità, li ngħixu li nkunu tassew flimkien bid-diversità kollha tagħna bħala ħwam. Ix-xogħlijiet saru b'mod individwali jew fi gruppi fil-fuq minn 60 skola f'Malta. F'Għawdex imbagħad, il-Kummissjoni Djoċesana Pastorali ħadmet biex l-istudenti f'iktar minn 20 skola jsiru jafu ftit iktar lill-Papa billi jirriflettu fuq diversi siltiet tal-enċiklika Fratelli Tutti. Kull skola ingħatat paragrafu wieħed minn din l-enċiklika biex apparti li taqrah u sintendi l-għallima kellhom il-biċċa xogħol illi iwasslu il-messaġġ f'dak il-paragrafu lill-istudenti fl-iskola jagħmluh tagħhom, ma jibqgħux bis-semmija imma b'xi mod jew ieħor jinterpellaw lil dak it-test xi jfisser dan li qiegħed jgħid il-Papa dwar il-ġustizzja, dwar il-paċi, dwar l-inklużjoni, dwar il-migrazzjoni u temi oħrajn. Inizjattiva oħra f'Għawdex saret mill-kor Regina Angelorum fil-parroċċja ta' Żebbuġ li kiteb u kanta innu ta' merħba lil Papa Franġisku.